Slim Alik Sultana, Om Tahnina, Hayya Lewa Utamatana, Slim Alik Lilek Inajtu, Ali Shahna Turufnati Uli Teva, Lilek Nitnedu, Ahna Li Nipku, Nolf Ufdan Il-Wit Tadmu, Eja Mela Avukata Tana, Dawa Lina Daw Klajnejn Tijek Tahnina, Urina Waradan Il-Trufnament, Lil-ġessu, Frottin Birek Tal-ġuftijek, Oħanina, Opija, Oħelwa, Virġni Marije. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek kawn fl-art. Qobżna ta' kuljum għatina llum ħfrinna dnubietna bħalma naħfru minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri iżdeħlisna mid-dinja. Is-sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-lum. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifu. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spirtu qaddis Alla. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om l-iżjed safja. Itlob għalina. Om l-iżjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Om tal-ħaġib. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-Ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Morda. Itlob għalina. Ken tal-Medinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-Migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-Imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-Insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħafrinna nitolbu mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbu mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisa Om Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wegħdna Kristu. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Tolbu u Alla f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek
jekk li nħossu fina bla-eda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Faħru lill-Alla flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-issem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-issem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza makulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni uom. Imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu.